F'attività politika li kellu fħal qormi Robert Abela ma lissinx imqar kelma waħda ġdida e kif kompla bid-diskorsi li qed ikunu copy and paste minn jum għal ieħor. Fil-fatt Abela f'intervent ta' ftit minuti kompla jkun negattiv u anka ankrat fil-passat fejn ma lissen assolutament xejn ġdid u kompla jokrob għal voti sabiex niesu ma jtelfulux is-siġġu tal-poter. Fl-istess attività il-kandidat Chris Bonnet ma lissinx kelma waħda dwar il-proġett ta' trasport tal-massa il ħabbar b'tant pompa ftit tal-ġimgħa ilu u tkellem biss fuq propaganda kontra Alex Borch. Nistħajlu magician lil dan Alex Borch. Fl-istess waqt Chris Bonnet ma provax joffri soluzzjoni dwar it-traffiku u l-infrastruttura illi mhux qed tlaħħaq mal-popolazzjoni. Għaliex Buġija Sajd min-naħa tagħha surrealment spjegat illi l-Labor ħaħsib il-annimali meta nessiet issemmi kif l-isptar tal-annimali ta' Taqali jingħalaq ma semmitx lanqas kemm tul l-aħħar snin mietu annimali għaliex ma sabux min jgħinhom matul il-lejl. Surrealment Buġija Sajd qalet illi l-istudenti veterinarji qed jistudjaw fl-isptar ta' Taqali. L-istess sptar illi qed jaqa' biċċiet għax tħalla magħluq. Fl-attività tal-Labor tkellmet ukoll il-kandidat Rebecca Buttigieg li ddikjarat li huwa biss Robert Abela li għandu jkun Prim Ministru. U insistiet li l-Labor dejjem żamm kemmtu mal-poplu mingħajr ma semmet il-weda ta' 3 sptarijiet illi kellu jkollna f'Malta Għawdex, il-Vapur Nikolaus, il-metro illi tħabbret snin ilu u anka l-overpopulation illi kellha tkun ikkontrollata.